Merħba tfal, erġajna tqajna għal ktib ieħor u storja oħra. Illum f'idejja għandi dan il-fenek jiena. Tafu x'jismu dal-fenek? Dal-fenek jismu FENEGRIZ. U jiġi magħna llum għax għandna l-istorja tiegħu. U peress li kien jaf li għandna l-istorja tiegħu, stieden lil ħbieb kollha tiegħu wara ġew magħna, ġie fonzu l-fenek, ġew it-tewmin, ġiet iż-żgħira, ġie kulħadd insomma. Min barra fenekan, li l-fenekan ma ridux jiġi miegħu. Tajta għalfejn ma ridux jiġi miegħu il-fenekan. Ħa naraw daqsxejn, ħanibdew nħarsu daqsxejn lejn il-ktieb f'idejk Ġulja Lin. X'ismu dan il-ktieb? L-għalqa tal-karrotti. FENEGRIZ u l-għalqa tal-karrotti. X'ħobb jiekol il-fenek? Karrotti. Jieħob ħafna jiekol il-karrotti il-fenek, anka FENEGRIZ tagħna jħobb jiekol il-karrotti. X'qegħdin taraw hawnhekk? Iva, mhux wieħed biss mela FENEGRIZ huwa hawnhekk arawh x'kuluru FENEGRIZ. Gris bħal tagħna. U hawnhekk għandna fenek ieħor. Fenek oranġo. Fenek blank. Kannella fl-oranġjo tajjeb għandna fenek ieħor li ma kienx mistieden hawnhekk magħna. Issa naraw għalfejn ma stidnux. Għax naħseb kellu parti u kien ħajjekol il-karrotti mal-pet tiegħu u ma rridux għax u jiekol ħafna karrotti jiekolhom kollha. Tajt, jiekol ħafna dan ma rridx jaqsam miegħu. Issa naraw daqsxejn. Tajjeb, x'għandu f'idu FENEGRIZ? Ħafna karrotti. Għandu ħafna karrotti f'idejh. Hawnhekk bitri iktar żgħar għandna isem ta' Jennifer Spanjol. Jennifer Spanjol hija l-awtriċi ta' dan il-ktieb. U kif dejjem nagħmel jiena qabel ma nibda nħares lejn il-ktieb minn ġewwa, ħanħares fuq wara. Għax fuq wara għandna għandna l-ħarsetta u jiena ħanaqra l-ħarsetta. FENEGRIZ kien fenek selvaġġ. Jgħix ftit il-bogħod minn għalqa tal-karrotti li ma kien jaf biha ħadd ħliefu. Darba waħda u sejjer lura lejn il-bejta tiegħu iltaqa' ma' fenekan. Dan daħħala f'rasu li jaħodlu l-karrotti u jiskopri fejn hi l-għalqa. Tgħid jirnexxielu jitħaq bih u jsir jab fejn tinsab l-għalqa tal-karrotti. Ġieli rajtu xi għalqa tal-karrotti intom? Le, u qatt ma rajna, intom ġieli rajtu għalqa mimlija karrotti? FENEGRIZ naħseb ra xi waħda. Tridu nibdew naraw il-ktieb? Naraw hekk. Reġgħanna l-FENEGRIZ, ħafna karrotti. Ferħan jidher veru għandu ħafna karrotti f'idejh għal-qalbu. FENEGRIZ kien fenek selvaġġ jgħix ġo bejta ħarira l-bogħod minn għalqa kbira tal-karrotti. Kien joqgħod il-bogħod minn din l-għalqa. Mhux daqshekk il-bogħod għalilna, kien joqgħod ħarira l-bogħod ftit żgħira l-bogħod. Mela kien għall-qalbu joqgħod hemmhekk tajt. Kien kuntent li jgħix hemmhekk qrib għalqa tal-karrotti. Naħseb kien jieħu pjaċir għax ma ġenbu ftit il-bogħod minnu kien hemm għalqa bil-karrotti. Naħseb jiena kien għall-qalbu ħafna jgħix hemmhekk. X'qed taraw miżruħ hawnhekk f'din l-għalqa? Jaqbes għalli jiekol il-karrotti. Hemm ħafna karrotti f'din l-għalqa u kif jidher FENEGRIZ kuntent? Ferħan. Ħafna ferħan jidher jaqbes u jola għal b'dawn il-karrotti. Lejla tiegħu jaqbes u jdur mal-għalqa għax din
kienet tkun dejjem mimlija karrotti lesti biex jittieklu. Zaqqu kienet taqalu għall-karrotti, Alla ħarest mis-somlu. Rrid jaqsam minn dal-karrotti ma' ħaddieħor. Kollha liħ ridhom, kollha liħ. Alla ħares minn mis-somlu. Darba waħda, il-fenek qabad karrottu fidu u beda jgermu. Kien tari baqta u niżillu wasel. Xiġifieri niżillu wasel? Kien tajjeb jew ħażin? Tajjeb ħafna. Niżillu vera tajjeb dan il-karrottu. Beda jaħseb u jara kif se jġor kemm jista' karrotti oranġi sbieħ u jleqqu lejn il-bejta tiegħu. Xtaq li meta sit l-għalqa jaqla l-karrotti biex jieħodhom il-pitkali u jkollu biżżejjed karrotti għal żmien twil. Mela x'rid FENEGRIZ? Rrid karrotti għal dak il-ħin biss jew rrid iżomm ftit karrotti fil-bejta tiegħu wkoll? Fil-bejta tiegħu mhux ma kienx kuntent li jiekol dak il-ħin kemm ikollu aptit u jieqaf hemm, le rrid iġġor kemm jista' jkun karrotti miegħu lejn il-bejta. Jagħmel tajjeb taħsbu. Qed jaħseb. Taħsbu li jieħu pjaċir bih sit l-għalqa. Ma naħsibx jiena għax dak rid jmur bihom il-pitkali ma rridx illi jkun hemm xi ħadd bħal FENEGRIZ joħodlu il-karrotti tiegħu. Fejn taħsbu li sejjer hawnhekk? Id-dar tiegħu tajt fil-bejta tiegħu. Dar dawra mal-għalqa u gerrem karrottu wara ieħor sakemm zaqqu ħassa se tixbakka. Imbagħad ħataf kemm karrotti felaħ iżomm u telaq jaqbeż bihom lejn il-bejta tiegħu. Arawh, mela jdejh kemm felaħ bil-karrotti mlihom kemm seta' biex ikun jista' jġorrhom lejn il-bejta tiegħu. Hawnhekk x'taħsbu? Iltaqa' ma' xi ħadd? Fenek ieħor. U dal-fenek l-ieħor taħsbu li jħobbhom il-karrotti? Iva. Naraw se jiġri mela. Fi triqtu lejn daru, FENEGRIZ iltaqa' ma' fenekan. Fenek ieħor selvaġġ bħalu. Hekk kif raħ dawk il-karrotti fidu, fenekan irrid ikun jaf minn fejn ġaru kien ġab il-karrotti. FENEGRIZ ma rridx jgħidlu beża li jekk jikxef is-sigriet tiegħu nini jsib aktar karrotti. Mela, x'jismu dan il-fenek? Fenekan. Dak li għattilkom jgħid hawnhekk fenekan dan hu arawh. Ma jgħidx hawnhekk magħna. Sa nkomplu naraw għalfejn. Għaliex FENEGRIZ ma rridx jgħidlu minn fejn ġab il-karrotti? Għax rrid l-għalqa għax rrid il-karrotti għall-iħbir. Rrid jikol kollox u ma rridx jaqsam ma' ħadd ieħor FENEGRIZ, rrid li dawn il-karrotti ta' ġol għalqa jikolhom kollha u. Taħsbu li fenekan ħajjieħu pjaċir li FENEGRIZ ma jridx jaqsam miegħu? Fenekan ma qatax qalbu, baqa' jiffrittaħ. Qallu, jien naf b'għalqa li tagħmel karrotti ħafna akbar minn dawk li ġbart inti. Tant huma kbar il-karrotti tagħha li b'waħda biss tgħaddi ġimgħa sħiħa. Trid tkun taf fejn tinsab din l-għalqa? X'taħsbu?
ħajkun irid ikun jaf fejn qiegħda din l-għalqa li tagħmel karrotti kbar ħafna. Kemm qallu li tkun kbira karrotta, kemm idum jiekol minnha? Kbira ħafna. Tanti kbira li jdum jiekol ġimgħa sħiħa minnha. Naraw FENEGRIZ ħataqalu x'żaqqu għal dawn il-karrotti kbar. FENEGRIZ kellu għajnejh akbar minn zaqqu. Malli sema bil-karrotti l-kbar, zaqqu bdiet gerger u moħħu beda joħlom u jixxenna għal karrotti fihom daqs qara ħamra. Arawh, qed joħlom bil-karrotti kbar li hemm f'dil għalqa li qallu biha Fenekan. ħajmur tajt. Jekk taf fejn jikbu l-karrotti akbar minn dawn, m'għandekx tambija għalqa li tagħmel karrotti żgħar? Qallu FENEGRIZ. Jisu qed jaħseb qed jgħid imma da Fenekan għalfejn qed jgħidli b'dil għalqa fejn tagħmel karrotti kbar, minn allura lili x'jan bihom il-karrotti tiegħi? Għalfejn qed jgħidli biha? Iva naf, imma dejjem tajjeb tkun taf fejn tista' ssib aktar karrotti biex ikollok xi tgerrem hux. Trid infehmek kif tmur sal-għalqa tal-karrotti l-kbar. Staqsih Fenekan. Iva mela. Għandi ġuħ ta' nama u dawn il-karrotti żgħar wisq ma jservunix. Issa intom taħsbu li vera hemm għalqa illi tagħmel karrotti daqstant kbar. X'taħsbu li qed jipprova jagħmel Fenekan? Ta' FENEGRIZ. Ma kakku kolli suwaw Fenekan hux. Ħanaraw hux vera ħajibatu f'dil għalqa tal-karrotti l-kbar. Kollox sew, imma l-ewwel aħjar tħalli l-karrotti tajdejk hawn sakemm tmur fejn se ngħidlek, għax inkella ma tkunx tista' ġġorr il-karrotti kollha. Ara, trid taqbad dik it-trejqa. Iddur lejn il-lemin. Imbagħad terġa' ddur fuq ix-xelluk. Wara timxi fuq triq dritta qalb il-ħitan tas-sejjieħ u tasal ħdejn kamra żgħira. Dur mal-kamra u tara grada sewda. Idħol minn taħta u ssibhom hemm quddiemek. Taħ naqra istruzzjonijiet hawnhekk ta' kif jasal. Imma tajt vera teżisti dil għalqa. Tajt se jsiba FENEGRIZ. Qed jikdeb tajt. Grazzi ħafna, m'hawnx bħalek sieħbi. Arani sejjer. Qallu FENEGRIZ. Sissa emnu FENEGRIZ. Emnu għax ħajitlaq u qed jirringrazzjah talli qallu fejn tinsab l-għalqa tal-karrotti l-kbar. Hekk kif FENEGRIZ dar mal-ewwel kantuniera u ma kienx qed jidher iżjed, il-fenek il-kannella kien pront ħataf il-karrotti ta' sieħbu minn wara l-blata u telaq jiġri bihom lejn il-bejta tiegħu. X'għamel Fenekan mela? Dawk il-karrotti li FENEGRIZ kien għadu kemm qata u li poġġihom wara blata sa ma mar ifittex l-għalqa tal-karrotti l-kbar, issa ħatafhomlu Fenekan. U fejn mar bihom Fenekan? Il-bejta tiegħu ħadhomlu mela, seraqhomlu, FENEGRIZ qalaħħom u issa Fenekan ħadhomlu lejn il-bejta tiegħu.
Aw x'qed jagħmel FENEGRIZ? Qed ifittex qed jipprova jsib il-karrotti tiegħu. Sabhom? Għaliex? Idix taħt il-blata fejn kien ħallihom hu, għax aħna ġiġa nafu illi x'għamel Fenekan. Hawnhekk s'issa għadu ma jafx FENEGRIZ ġara, taħsbu li ħajdun biex jinduna x'ġara. Mill-banda l-oħra, FENEGRIZ mar fejn qallu Fenekan. Imma l-għalqa ma sabiex. Meta qata qalbu idur fil-vojt, mar lura biex jiġbor il-karrotti li kien ħalla wara l-blata. Imma lanqas il-karrotti ma sab. Mela għandu l-karrotti tiegħu issa. U wis inqas il-karrotti l-kbar li qallu bihom Fenekan. Spiċċa m'għandu xejn, hux vera? Irrabjatu bil-ġuħ, FENEGRIZ telaq jiġri lejn l-għalqa biex jilħaq jiġbor ftit karrotti qabel ma jiġborhom sida. Qabel ma jiġborhom sit l-għalqa biex jieħodhom lejn il-fitkali da FENEGRIZ qal la ma sibx il-karrotti l-kbar u la il-karrotti li ġaqtajt jiena dalgħodu medinx wara l-blata mela aħjar nerġa' mmur fl-għalqa tiegħi biex bekk jiena niġbor ftit ieħor karrotti qabel ma jiġi sit l-għalqa biex jaqla l-karjaq tal-karrotti u joħodhom il-fitkali. X'taħsbu se jsibhom hemm il-karrotti fl-għalqa tiegħu? Hemmhekk ħajkunu. Ejja ħanaraw daqsxejn u x'ħajsib l-għalqa tiegħu mimlija bil-karrotti għalmenu, forsi jirnexxielu jieħu xi ħaġa. Din id-darba u sejjer lura lejn il-bejta tiegħu. Ma waqaf ikellem lil ħadd. Ma rridx li xi ħadd isir jaf bis-sigriet tiegħu. Għalfejn qatt attent u ħadd ħarsa madwaru. Rrid li xi ħadd jarah u jara fejn hu sejjer. Għaliex? Rrid li xi ħadd ikun jaf fejn qiegħda din l-għalqa tiegħu. Le, rrid iżomm għalih FENEGRIZ. Kif taħsbu li qed iħossu bħalissa FENEGRIZ? Imxalla. Għaliex? Ma jimxejbux. Iva, probabbilment għajjien għax fl-ewwel qal l-karrotti għalih. Imbagħad mar ifittex l-għalqa tal-karrotti l-kbar, ġifieri jista' jkun li huwa għajjien. Però taħsbu li huwa ferħan bħalissa? Le. Taħsbu li huwa mdejjaq? Seb huwa xi ftitux. U xi naqra rrabjat naħseb ukoll. Taħsbu li raħ xi ħadd jasal fejn l-għalqa tiegħu? Iva. Min taħsbu li raħ? Fenekan. FENEGRIZ qatt attent qal li qatt attent biex ħadd ma jara fejn hu sejjer. Imma fil-verità kien hemm xi ħadd tassalih. Arawh, Fenekan hemmhekk hija tassalih. Mela issa din l-għalqa tal-karrotti. Min iktar jaf biha apparti FENEGRIZ? Fenekan. Kien tard wisq. Fenekan kien għadlu għassa bla ma seta jarah. Issa kien jaf fejn kienet l-għalqa tal-karrotti. Tej darb'oħra, min se jimla zaqqu bil-karrotti? Min? Fenekan. Issa, min jasal hemmhekk l-ewwel naħseb jiena? Araw FENEGRIZ hawnhekk kemm hu nkwetat. Għax issa jaf illi hemm Fenekan ukoll iħobb il-karrotti u wkoll jaf biha din l-għalqa.
X'taħsbu illi aħjar qasam miegħu mal-ewwel mill-karrotti tiegħu? Hekk naħseb jien ukoll, naħseb aħjar iddeċieda li jaqsam miegħu milli issa qegħdin f'kompetizzjoni bejniethom min jaħtaf l-iżjed. Oġobkom dan il-ktieb? Iva. Tajjeb, aħna tafu se nagħmlu llum. Le. Minħabba li kellna din l-istorja tal-fedek u tal-karrotti, aħna llum ħanamlu il-karrotta. Tajjeb, mela. Kan iżdilkom daqsxejn l-ewwel x'għandkom bżonn. Iżommilhom ftit ħallikom jistgħu jarawha sa dan it-tant. Odrien tiġbor li ftit. Tajjeb, mela. L-ewwel li rridu nagħmlu huwa kown. Idealment ikolkom kartonċin oranġjo. Issa, jekk bħalissa ma tistgħux tixtru kartonċin oranġjo jibżax tistgħu tużaw xi kartun minn tal-kaxxi taċ-ċereali. Wara illi taqtaw qisu din il-forma, kwart ta' ċirku qisu bejn wieħed u ieħor, mela għaldaqstant ikollna bżonn inqasu forsi l-għajnuna ta' xi ħadd biex inkunu nistgħu naqtaw kwart minn ċirku sħiħ. Naraw illi meta tingħalaq flimkien tifforma kown bħalma hawnhekk. X'in taraw illi tajba, irġgħu iftħuha u pinġuha oranġjo jekk m'għandkomx kartonċina oranġjo. Tajjeb, biex nirranġaw mod ieħor. Tistgħu tużaw kuluri, tistgħu tużaw xi seba' biex bekk intom ikollkom karrotta oranġjo wkoll. Wara li tkunu pinġejtuha kollha, intom tistgħu talquha flimkien. Jien hawnhekk użajt double-sided tape biex inkun nista' nagħlaq il-kown tiegħi, il-karrotta flimkien biex tifforma l-karrotta. Iżda nistgħu nużaw ukoll jew kollha jew inkella staples tajjeb ukoll ma tagħmilx differenza x'nużaw, hekk forsi hija l-iktar soluzzjoni faċli billi nagħlqu il-kown flimkien permezz ta' staple. Tajjeb, nistgħu nagħmlu xi naqa' tejp ukoll biex inżommuh magħluq. Issa, ħanaddu hekk il-kowna minnih, lestejnih, tistgħu tagħmluh tal-liema daqs tridu. Jien hawnhekk iddeċidejt li nagħmel naqra ta' karrottu naqra ikbar din id-darba. Mela hemmhekk lestejnih. Issa biex inkunu nistgħu nagħmlu dan il-ħaxix fuq, ħaniġu bżonn. Jew karta ħadra bħal din, jew inkella tistgħu tużaw xi streamer bħal dan li nużaw fil-parties, tajjeb, nistgħu nużaw minnu, però kif qedtilkom, jekk intkom minn dawn m'għandkomx karti ħodor jew inkella streamer minn dan, tistgħu taqbdu karta bajda. Issa jien hawnhekk diġà tajt strixxa, but karta u mit-tul tagħha tajt strixxa. Il-wisa tagħha tistgħu tagħmluh wisa kemm tridu, ma tagħmilx daqshekk differenza, għax ġa ħajjiġi il-ħaxix hawnhekk. Permezz ta' mqas ħanaqtaw linji rqaqek. M'għandkom xaġla bil-mod u taqtaw ta' parsi l-ħaxix. Iżda ħanamlu il-frenza. Tajjeb, u da ħajjiġi il-ħaxix mad-dawra tagħna. Meta nlestu d-dawra kollha, permezz ta' xi kollha milli għandkom, ħanaqbdu il-ħaxix li nkunu qtajna u man-naħa ta' ġewwa ħanwaħħlu il-ħaxix mad-dawra kollha tal-kown u bekk inkunu għamilna il-ħaxix fuq in-naħa ta' ġewwa. Issa, jien hawnhekk għamilt ħaxix aħdar tiela l fuq. Hemm min jista' jaqta' weraq, flok tagħmlu hekk tistgħu tagħmlu weraq u twaħħlu forom ta' weraq differenti. Aħna żilna illi dawn ħandendluhom għal daqstant użajt xlief irqiq biex bekk aħna nkunu nistgħu indendluhom u nkunu nistgħu nimlewhom biex irridu. Tajjeb, oġbitkom il-kraft tal-lum? Iva. Mhix diffiċli hux. Wara li nlestuh kollu nkunu waħħalna l-ħaxix ħanaqbdu marker oranġja u ħanamlu linji jirqaq biex ta' parsi hemm dawk il-linji li normalment insibu fuq il-karrotta biex bekk ikun jidher iktar realistiku u jkun jidher iktar qisu karrotta ta' veru. Tixtieq sana iktar viċin, Odrien ħatorilhom, ersa' ftit viċin. Le bil-wieqfa, bil-wieqfa.
korrilhom ftit, tajjeb? Olli ftit il-fuq. Tajjeb hekk qed norrulhom tajjeb niżel ftit l-isfel. Hekk tajjeb ħafna. U hekk għamilna l-karrotta. U ridkom istedinkom tagħmlu l-karrotta magħna. Mela, qabel ma ħallukom, ħanamlu din tas-soltu. Imbagħad għandi sorpriża ċkejkna. Erġa' poġġi bil-qiegħda Adrian mela. Ħanalqu bħas-soltu aħna sadattant, u mbagħad stennew is-sorpriża. 3, 2, 1, il-qari tal-ġen! Grazzi dejjem il-Kunsill Lokali ta' Ħalsafi u l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Nistennewkom terġgħu tkunu magħna darb'oħra għal ktieb ieħor u għal storja oħra. Issa, is-sorpriża. Ngħidulhom jalqu għajnejhom tajt? Għalqu għajnejkom mela. Niftu għajnejkom. U bekk tistgħu tużawh biex impoġġu il-bajt tal-għajt fih issa li lejt magħna. U bekk nawgurawkom ukoll lejt it-tajjeb. Saħħa!